Issuġġerixxu udjenza minn 18-il sena il fuq. Ma quanto è bella! La donna dei miei sogni. Ho sempre voluto una ragazza così come lei. Madonna, inqat maħriġt ma barrani dejjem Malti, isma' jew prima volta non Maltesi, eh? Kalma, hi. Rrid nitgħallem il-Malti sew, ħalli nkun nista' nimlik bil-kliem sabiħ. Inti demonju ta' issa, non preoccupare, Maltese io, a tu. I teach you. Most important words. Mela. Mela. Eżatt, proset. Hello, you want some more water? Yes, please. Prova, mela. Mela. Bravo, tajjeb sejrin. Issa mela tużaħħa wkoll, kontrarju, uża mela, imma kożi, mela. Mela. Eżatt, proset. Eżempju, Ernest il-pipe, good boy, mela. Mela. Bravo, sejrin tajjeb. Baċo? Le, non qui, bujo, nel bujo baċo, no, non qui. Issa, another word. Ejja, kam. Io? Proset, bravo, sabu l-postok. Anzi, ma ċempilx il-pipe sa' kem konnaw? Ejja. Kem tobdi qas il-kert ma jobdi bħalek, mur postok erġa, go back. Polita ġietkom blikċina, vera proset, Intilek ma titħolaw ġewux? Kemm il ma dallejn imma qabel ma kantu nara li ma baqqannix fija, Saħar li din ommi. Tagħmel ommok, tagħmel. Tagħmel. U ħajlek issa l-arġajt li b'singlu ma lajn tħajjer narġan. Arrabbi stejda, ibla sjenek. Ara, kiet tkun is-son-in-law tiegħi, son-in-law? Son-in-law. Mhux in-law, x'taħseb, Isma', ma nintilfux, għax qed noqogħdu naħkalmu fuq ħafna affarijiet. Ħabra ta' super inventjenza u x'inhidik. Sofra intendenza. Dan huwa l-fajl illi tagħna il-pipe. Ara x'fiha xina nistordi naqra, ejja. Da kollox fih fuq Jeremy ta' sofra intendenza? Meta twielet? Fej twielet? U x'miżżewweġ? Li vegetarian ħaġux biss? U x'miżżewweġ? Kemm il-darba ħara? Serja, u kemm il-darba? 3 darbit kull jum jahra ta' ejja, Dejos grazzja. Serraħt rasi ta' xi konna naħseb li m'għandix normali naħra 3 darbit kull jum, U da l-istess bħat-tfal il-biċċa. ċeġviri bħatfall. Għax inti tijak tuħu gost bihom, imma taħat toħra dejqu, kena l-istess il-ħara. Sorry, mela. Hemm xi ħadd li jħobb ħafna? Ħadd. Xi pezz għandu? Għandu goldfish. Nikki kapjawielu. Nikki kapjawielu xi. Ent vera sejja l-lubra fl-Engli saqba taqra naqra ta' meta taqbad, taħta fin xi ħadd u torbtu, tikki kapjaħu. Nikkidnepjaw. Ejja, ma jena għandi daqxie accent bl-Ingliż. Bil-permess tiegħek eċċellenza, ġibnilek hawnhekk l-akkużat quddiemek. Ejdin inti x'idinna nagħmlu bih. Nistgħu nibdew. Ekxfu l-ujċu. Father Robert? Father Trevor.
Fejn ġibtuni, jaw xċajt għamen tal-kappillandi, Iskot, Father Robert. Eccellenza. Isset narfek. All right. Father Trevor. Grazzi, Eccellenza. Robert, bħala kurja, aħna nsegwuk naqra mhux ħażin. U inti, meta l-ħadd saċerdut, ma kontx biss se tiġġor id-dinjità tiegħek, iżda kont qed tiġġor id-dinjità tal-Knisja Kattolika Rumana. Qed tifhmu da? Iva, mela. Però ma tistax tiġħad illi inti m'għandekx kondotta tajba dal-aħħar xahar. Jisa fejna fin dem ġibt ruħi ta' saċerdot eżemplari. Eccellenza, bil-permess tiegħek nista' nur il-provi li għandna kontra Father Robert? Ħares warek. Qed tara dak bis-suf dik il-ħaġa kera? Dik inti. Min fejn ġibtu dak il-rizza? Mhux importanti minn fejn ġibnieh. Tista' tgħidli għalfejn qed tilbes ta' mara? Nista' nispjegalkom jasra dak kellna bżonn xi suf. Suf, biex nagħmlu l-vudu. Qed tisimgħu Eċċellenza, ħarġet minn ġo ħalqu stess. Dan huma atti ta' seta' kontra dak li jgħid il-Papa. Ma jiena forsi hawnhekk għandkom raġun żbaljat xi ftit. Ħares warajk. Hemmhekk x'qed nagħmlu, Father? Qed nagħmlu l-belly dancing? Taħseb illi saċerdot tal-affarijiet tiegħu jagħmel il-belly dancing? Nasra, jekk ittuni ċans, nista' nispjegalkom kollox. Għara xi ħseb għandi. Jekk ikonna l-ħuta fidejna, mbagħad il-ta' Jonathan Jeremy x'ismu, ikonna biex nifix mejljawh. Black mail jaw. Inti razzist, ta' jekk ħuta għaliex black. Fish mail. X'affarijiet daw? Minġi. Għax ordnajt pizza 20 euro sejja, tieni 20 euro sejja. Ġviri, ordnajte, doħa ħalla sajjena. Ed bis-serja ta' titkellem, dawk il-ħbieb. Jiena raġel ftar separazzjoni. Spiċċut, u mhux ħaddini biex niekol, ma jimportaj. Ħallihom. Għada f'sommon f'tattejhom mak il-flus. Diki. Nikkidnapjaw l-ħuta u namlu l-delivery. Diki. Nidaj kolli għaftit, nidaj ta' vera għanatlek. Ġara. Temmen illi jerġajt ma nafx kemm il-sena illi neħxi l-pezza u jerġajt sibt mejda. X'mejda? Taf kemm illi nixtieq nisib is-siġġijiet x'affarijiet daw biex naqgħat is-sett. Ja ħasra dik mhux għalhekk qiegħda. Mela xiex. Dik biex il-pizza ma taħbax mal-wiċċ. Imma siġġiet għad ma nista' nsib. U xi tgħid fuq ir-rapporti li qed tissawwat in-nies waqt il-qrar biż-żarbun? Dak partikolari, għandek raġun, vera, sawtu biżili, qed ngħidlek għabbiżili. Partikolari, u x'taħseb fuq dak li jgħidilna Ġesu allura? Ħobb il-lajrek, ħobb il-ledewwa tiegħek? Għandek raġuni, ma jiena umanu kollu. Mhux hekk? U xi tgħid fuq id-da jikraħ? Kull min naf, kulħadd jgħidlek tidajx. Imma jien ma nidajx. Le ma tidajx, daqs kemm ma tisrax. Jien ma nisrax. Mela jgħidli fejn mar dawk it-300,000 li ma nistgħux insibu. Fejn marru għajdli, qed tibni xi lukanda bihom. X'taħseb allura nlestu sa Ġunju jew? U bela, jekk alla jrid sur kappillan. Ajjeb għax ġietni, 300,000 sissa. Imma naħseb illi kollox imħallas sissa. Għaddawlu ilma, applikajt. X'applikajt, jinkun sa ngħidlek għaddih permanenti da. Ma dak għaddejme fuq ta' knisja. X'nagħmlu, biex naqalawħu nagħmlu meter ieħor. X'naqalawħu nagħmlu meter ieħor kif qedlek. Għamlu permanenti dak ma napplika xejn. Hemmhekk qed tagħmlu fuq il-knisja sur kappillan. Iwa ma ġara xejn, mhux problema daqshekk isma'. Jiena nafu l-kappellan ta'.
Kif tajdli namlu? Tajjeb sewa mela sa kull marit. Napplika mal-MTA ħalli nkun nistgħu nibdew nbiegħu. Tajjeb. Isma' jiena l-amara kollox lesta on the way. Tajjeb. Imma ħod li ħsiblu waħda daw il-5,000 l-għandi bżonna tiegħu l-bajjat. Għax, eridni. Aha. Ta' Mela. Right. Mela. Grazzi. Mela, Grazzi, Kappillan. Mo, Ciao. kun imbierek. 5,000 oħra. Għajjejt noħroġ flus, insomma, noħroġ. Niddobba fil-verita 5,000. Kif ħanamlu 5,000? Ħammur nimxi mixja għax hemmhekk jilluminani santantnin. Għax 2,000 euro, hekk ġibtom minn fuq il-lik tal-futbol. Mugri passiġġa, Kappillan. Hello? Inti x'ismek? Salvu. Jina Jeremy Casa Cooper. Studjajt l-istorja ta' Malta u dik tal-Ewropa. Igradwajt fil-ġeoloġija u l-arkeoloġija. U rbaħt il-Premju Internazzjonali u dik. Għal dawk li ġġellaw fl-iskavar. Sewa? Inti ħadkun qed tanalizzarata u jien nistaw ħaddingli? Iva, għandi żewġ kasi oħra il-lestijom u la batata fuqu. Illum xenu? Illum l-erba. Propjament jidu 13 sena u 30 il-bot minn meta rbaħt il-Premju Internazzjonali u dik. Nhar it-tnejn naqbad tantimni fuqhom għax jien Saturday u Sunday ma ngħadimx. Very well. Hoħsib li toħsibhom sewwa għax dawn kan 1000% sure il-New of Roman Times. Fidi, no worry. Very well. Bye. Għara minn tidu jitħolaw mimli kollinki securities. Eccellenza, għankom raġuni, meta nara dawn il-provi kollha għasin l-lumkom iktar. Għanzi ngħid għandhom raġun, imma jekk tippermettili, jien għandi ħabib tiegħi jismu il-Willy u ninafu mindu konna żgħar. U propjament il-biberija tiegħi miegħu spiċċat irvinatni, Eċċellenza. Irvinat lili bħala persuna, irvinat il-karriera tiegħi bħala saċerdot, il-prattika tiegħi bħala saċerdot. U da kollu jiġri li hekk, Eċċellenza, għax dejjem mmur rieħu, nipprova ngħinu. Imma għasitini li ma ngħinux, anzi jiena ħossni illi dik hija responsabilità tiegħi bħala saċerdot, bħala ħabib tiegħu, dak huwa l-messaġġ qed jipprova jgħaddili Alla biex jiena ngħin lilu. U meta nara dar ritratti u hekk, Eċċellenza, ninduna kemm ħafna drabi jien nidħol fit-trabil li nidħol fih f'dal-awċ għax propjament ngħin lin-nies. Iżejjed ngħinhom in-nies jien, dik il-problema li għandi. U l-oħra fuq tal-finanzi hemm inni qasna fejn naqbad nibda nispjega ruħi għax ma nafx. Onestament ma nafx, però nitlobkom vera. Tuni ċans ieħor. U taraw kif jiena nagħmel mill-aħjar tiegħi biex nurikom kemm it-twemmin tiegħi huwa wieħed qawwi u għadu ħaj. Daqshekk. Silenzju. Nistaw ntuħ xabakan ġira, Eċċellenza? Le, il-vjolenza mhix risposta. Ħalluh imur lura imneżża minn dmirjietu.
Veri għet imnezza. Ma jemmen li kont tal-belly dancing ta'. Ara, din hija roster biex noqogħdu għassa mal-qabar ta' ħaddingli tajjeb. Felix tibda inti tnej? Tnej ma nistax. Ara x'għandi. Għax it-tnej mortant waħda minn daw taqra l-futur bil-Malti u għallet tnej ħajja ma noħroġ. Mhux ħan riskja. Ma toħroġ ma x'ħajġri. Edna x'ħajġri li għadha ma noħroġ ħamer, ħan noħroġ. Ma ħan tnej bla affar. Ma nagħmel pjaċir tidħol naqra intek ma jimpurtax. Bas għana tħolina, għamillek edin. Għamillek pjaċir. Mela tlieta inti ma nissa. Tlieta. Ma ħsibx li nista' ta' tlieta. Forsi tista' tħollu inti. Skużani, I'm very sorry. Imma jekk mhux każ ta' ħajja mmut inħossa tannek nidħolina. Mhux vera? Ma nista' kif nirranġa nidħolina u tlieta. Sorry. Mela, l-erba' jmissek inti Felix. L-erba' me Champions League. Ħana tlef laba bħal dik, ma jħobbux il-futbol. Bża issa nidħolina u m'hemmx tagħmel nidħolina. Thank you. Fakka se tħolna għal-ħamis mela. Il-ħames għand il-qorti. Qorti ta' ġiex. Għalli affarijiet ġarri, ma nistax ma mmurx il-qorti. Aħna polizija, bil-forsa li nagħtu eżempju. Għandu raġun, issa nidħolina, ma bżax, nidħolina. L-40 ħamsina. Il-ġimgħa inti ma Felix, so. Nixtieq. Imma bil-Malti hemm l-elezzjoni tal-klab tal-Boċċi u qed nitħajjel noħroġ għall-President. Mhux ħadd fl-opportunità bħal di jew nidħolina m'hemmx tagħmel nidħolina. Għandek bżonn xi ħaġa oħra? Le ta'. Laqgħu niftemna. Grazzi thank you. Inti żgur għamil tiegħek għax kif waħħilulek, Ma ħiluli, le ma ħilli xejn, aħna ħbieb u għalmibek jagħmlu. Daqqa għamil pjaċir jien u daqqa għamil pjaċiru. Mela forsi qatt ma rajt jagħmilek pjaċiri jiena. Kom ta' fuq xulxin? Skolli, n-numdu konna żgħar, issa nafu sew il-fejn li ksiera. Qatt ma konna fliha bil-futbol. Jew li kellu każ il-qorti. Jew li lab il-boċċi. Ska ma nkunx jien il-boċċa. Il-kappella se jqaddes illum. Uff, laqqas biss kont naf, jaħseb ta' kaf Fader Robert illum. Ma kontx niġi żgur. Tix ngħidlek x'nagħmlu. Tix nitilqu baxx u mmorru nisimgħu ta' San Clement fis-seba'. Iva tajjeb tlaqna. Fl-isem tal-missier. Iva, ħadd ma! ħadd! Mhux jaqbad Fader Robert, xi ġralu? Dak ikun qed iqaddes għalhekk ma jaqbadx jaħasra. Ġord ngħid tal-pizza. Ġord ngħidha. Issa l-pjano hekk. Kif jiġi tal-iskorfina food, oħroġ u għalli forsi ufrillu xi drink joqgħod kelmu jien naqbad imur u nisra. Nisselliflu l-mutur. U il-kaxxa, il-kaxxa. Il-motor, u toħdu l-motor. Ma jiena il-kaxxa għandi bżonn, imma tipo jekk il-kaxxa tkun waħda mal-motor. U kollox as a package. Ma nafx irrid il-kompartiment dal-pjan jien, Ejja, taqtalix qalbek. Where there's a Willy? There's a way. Għaddijela, għaddijela, u il-kartrit għaddijela. Yes, hey. I have two pizza for you. No, not for me, ta. 49 il-falafel. Yes, but I did not order pizza. Ejja ġewwa, let's check. Ejja, neħħi ġakketta xi sħana, ejja. Namil nixellek il-fan, naxellek fan, nekka xi sħana, neħħi ġakketta. Ejja, drink, pina colada, sex on the beach, slipper nipper, neħħi l-helmet, ejja, jisħol ġewwa. Sorry, my friend,
Sorry, sorry. Isma, insurance. Yes. Motorbike? Yes. Bro, that's thing for a slap, down. For a slap. Sure they have this. Ding dong! Yes? Teleskor fina, fuq. U jara Jeremy Kassa Cooper. Studjajt l-istorja ta' Malta u dik Ewropea. Igradwajt fil-ġeoloġija u l-arkeoloġija. U rbaħt il-premju internazzjonali Ubzi. Għal dawk li eċċellaw fl-iskavar. U jina l-Areon jisimni. How sweet, Areon. Delivery. Għandek salad u pizza. Ma jimma t-naċ ta' la salad u lanqas pizza. Ma namlux motelli għordna għomlok. Surprise! Allah, xeħlew, minn għanċi secret admirer naħsibu. All right, grazzi. Grazzi, Areon, grazzi. Isma. Yes, għajdli. Għand il-number 2 ta' master minn it-tilet darba fil-ġurnata. Number 2 jew number 3? Number 2, imma it-tilet darba fil-ġurnata. I know the feeling ta' make yourself at home. Għallilek is-saladu. Yes. Jħabbatni it-tilet qallu tal-ġurnata. Ħlist. Tilet wieħed. Father Robert. Fejn u dak is-sitta għadu mhux jgħataw. Jien ma nafx fejn diskartana. Nidħoli. Għadna bil-kaxxa tal-friġi saw. Jaħasra. Ajma. Father Robert, intem ġew qiegħed? Le, jienaw, titqer? Le, ħalli għallum, għax l-Father Robert rrit, għax ta' fint, jina ilen errandu, dejjem errejtandu, u jaf kollox fuqi. Tuħux għalik, sur kappellan, imma miegħek ikolli ngħid kollox mill-bidu, fimt? Aħjar inkompli ma' Father Robert. Grazzi ta' fil-każ ngħaddi għada. Ukoll, edid nibżaw minni issa wkoll, eh? Father Robert qed? Iva, għaw qiegħed. Father Robert, naħseb li għamil dnub. Ma jimpurtax, għajdli. Għax ħanidlek, Father. Ridna nixtru l-pannelli li jiswaw 5,000 euro. Konna marsusin bil-flus, ma konniex nafu sa naqbdu namlu. Allura għamilt OnlyFans account. OnlyFans, u xinu da? Din jinsab bħal website. Tidħol fija u tinżab l-underwear. Li l-ħadd ma jarafni għax nilbes maskla. In-nies joqdu jarawni u jħallsu l-flus. X'inidilu x'isima dil-website? OnlyFans.com. OnlyFans.com, okej. Grazzi, kun imbirka. Allura dan mhux dnub. Xi dnob, dejn barka minn Alla mela dnob ja ħasra. Xed? Għatlek, ma ġara xej b'daqsek fil-kas għajt slima u għaddisa u jinħafillek kollox. Okej. Tal-in għazma ta' nix daqqa ta' zarbuna l-lum. Feċuni OnlyFans.com, hey!